Nifkru nisa dwar il-basketball. L-ewwel logħba minn sinsiera ta' massimu ta' 5 sobit finali tal-playoffs tal-kampjonat tal-ewwel divizjoni tal-basketball se tintlab nhar-erba' li ġej bejn A2Z Electronics Atleta u Virtus Energy. Fil-fatt dawn iż-żewġ timijiet wasslu sa dan l-istadju wara li spiċċaw fl-ewwel u fit-tieni post rispettivament fi-klassifika tal-kampjonat li hu sponsorjat mill-Bank of Valletta. F'konferenza starpa li saret fil-padiljun ta' Taqali, President tal-Assoċjazzjoni tal-Basketball Paul Sultana, qal li dawn iż-żewġ timijiet ħaqhom verament li waslu sawn wara li kellhom staġun mill-aqwa. U faħħar liż-żewġ timijiet tal-impenn tagħhom awgura sensiela ta' playoffs mill-isbaħ hekk kif kien il-kampjonat ta' din is-sena. Sultana tenna li dan l-istaġun kien hemm żieda fl-attendenzi u danu sinjal li l-logħba tal-basketball qed terġa' tiħurruh. Fil-konferenza stampa tkellmu l-coaches taż-żewġ timijiet rispettivi, Joe Gallia coach ta' Atleta u Paul Ferrante coach ta' Virtus, li t-tnejn li huma ammettew li A2Z Electronics jgħidu bħala favoriti iżda finali jidejn finali. Din il-finali se tkun l-14-il finali konsekuttiva l-Atleta fejn it-13 preċedenti huma rebħu 6. Tkellmu wkoll iż-żewġ captains taż-żewġ timijiet, Mike Inaudi u Peter Schulz, l-tnejn qalu li huma raqana li rawlu pubbliku sportiv jattendi għal dawn il-playoffs.